Wara sentejn u nofs l-Ingilterra nistenna ma' binti Ellie sabiex jinstabilha trapjant tal-fwied. Issa qegħdin lura Malta u għall-ewwel darba wara dawn is-snin se ngawdi Jum Il-Missier f'pajjiżna b'moħħi mistrieħ li t-tifla hija b'saħħitha. Għal dan Ray Portelli fejn spjega li dawn l-aħħar snin ma tantx seta' jgawdi Jum Il-Missier minħabba l-ansjetà u l-ħsieb fuq moħħu biex jirċievi t-telefonata li kienet se tbiddel ħajjed bintu. Aħna qattajna fuq sentejn u nofs l-Ingilterra, ħabba t-tifla kellha bżonn trapjant tal-fwied. Ningrazzjaw l-imbirek Alla issa kollu sewwa. Ritornajna lura f'Novembru li għadda, allura minna sentejn l-Ingilterra fuqhom Father's Day ma tantx kien Father's Day sabiħ ġifieri, ma issa dal-Father's Day ħanqattgħu mal-familja u mal-ħbieb u hopefully ġifieri niċċelebraw il-Father's Day. Għalilna li bħala missier ħassu gburi bintu meta ra dieħla trapjant tal-fwied kuraġġ ta' sur u b'saħħitha kollha. F'dawn is-snin Ingilterra Ray qatt ma ġie Malta u rari kien joħroġ miħdejn bintu e kif din riedet attenzjoni l-ħin kollu. Ray kellu messaġġ ta' kuraġġ għal dawk il-missieriet kollha li għaddejjin minn esperjenza simili bħalma għadda hu, esperjenza li toħroġ aktar fil-beraħ il-vera mħabba tal-missier lejn uliedu. Hija mhux faċli għal ċertu ġenituri meta jkollhom it-tfal tagħhom ma jifilħux. Nagħmilhom kuraġġ, il-bambin dejjem jipprova dana, mhux dejjem tista' tkun tajba jew ħażina ma jalla kulħadd jgħaddi tajjeb ġifieri. U bekk Ray issa reġa' qabad ir-rutina tas-soltu ta' Malta u se jkompli jaqdi dmiru ta' missier, kuntent li bintu Ellie għandha futur sabiħ jistennija qudiemha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.